L-MP u ex mexxej laburista Alfred Sant jinsab indeċiż jekk jikkontestax l-elezzjoni tas-sena d-dieħla għall-Parlament Ewropew. Dan wara li sorsi fiħdan il-Partit Laburista qalu lil gazzetta Il-Mument li ta' Kastilja jippruvaw jipperswaduh biex ma jikkontestax ħalli jaġevolaw lil membru parlamentari Ewropew Miriam Dalli. Skont l-istess sorsi riżulta li l-pjan ta' Kastilja hu li Miriam Dalli tkun ġabet massa kbira ta' voti blan li tattan lil Chris Fern darba l-dejjem u ġelu jaqta' qalbu milli jikkontesta għal kariga ta' mexxej laburista u eventwalment Prim Ministru wara li jitlaq Joseph Muscat. Jekk l-ex Prim Ministru ex mexxej laburista Alfred Sant ma jikkontestax, ikun qed jingħaqad mal-Europarlamentari Laburista Marlene Mizzi li diġà stqarret li mhijiex interessata li tikkontesta l-elezzjoni tas-sena d-dieħla. Marlene Mizzi ma qalitx raġuni vera għaliex qatat qalba, iżda s-sorsi fiħdan il-Partit Laburista qalu lil Il-Mument li Mizzi wkoll ma tiflaħx tara iżjed manuvri biex jaġevolaw lil Miriam Dalli. Il-Mument żiedet tirrapporta li issa jriżulta ċar li ta' Kastilja jagħmlu pressjoni kbira fuq Alfred Sant biex jirtira milli jikkontesta u fil-fatt ibaxxi rasu għax-xewqa ta' Joseph Muscat. Is-sorsi qed jgħidu wkoll li biex forsi Sant iċedi se jkollhom joffrulu l-post ta' Kummissarju Ewropew Malti minflok Carmenu Vella. Il-Mument żiedet li minn barra lan li Miriam Dalli toħroġ b'saħħa kbira ta' Kastilja jridu li jitla' Cyrus Engerer li hu meqjus qrib ħafna ta' Joseph Muscat. Engerer kellu jirtira mill-elezzjoni tal-Parlament Ewropew fl-2014 wara l-instabħati ta' reat u kellu sentenza sospiża. Dak iż-żmien Muscat kien taħrigal billi appuntaħ f'kariga f'Dar Malta fi Brussell. Iżdissa li Engerer kellu xi jgħid ma' tmexxija ta' Dar Malta irid li jsib postu bħala membru parlamentari Ewropew.